It-tlieta l-Kabinet se jiddiskuti x'għajnuna tista' tingħata lill-Korp tal-Pulizija b'rabta ma' każijiet ta' splużjonijiet f'karozzi. Se jkun diskuss ukoll kif għandhom jihraxu il-pieni għal min iwettaq dawn l-atti meta l-akkużati jitressqu quddiem il-ġustizzja. Deċiżjoni li ttieħdet mill-Gvern immedjatament wara t-tieni splużjoni f'karozza għal din is-sena. Bil-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela jgħid li dawn il-każijiet huma inaċċettabbli. U allura il-diskussjoni fil-Kabinet ħatkun tirrigwardja dan il-qasam li nitolbu il-Korp tal-Pulizija biex ikun jista' jindika jekk ikun il-każ x'inhuma l-miżuri li jew inkella l-inizjattivi li huma meħtieġa li jittieħdu biex insaħħu l-id tal-Korp tal-Pulizija. L-isplużjoni ta' 2 filgħodu seħħet f'żona traffikuża u li jgħaddu minnha bosta persuni saħansitra studenti u f'ħin partikolari ħafna. Għaldaqstant il-Ministru Carmelo Abela qal li dan il-każ huwa wieħed xokkanti u ta' rabja. Spjega kif kull każ li sar fl-aħħar żmien qed ikun investigat mill-Pulizija. Jiena konvint li l-Pulizija jagħmlu l-investigazzjonijiet tagħhom li jista' jkun qed jiġri huwa li l-Pulizija ma jkollhomx il-provi kollha neċessarji biex ikun jistgħu jipproċedu kontra xi persuna jew persuni. U allura l-investigazzjonijiet li jkun qed isiru għalkemm ikun hemm forsi anke ħiel jew inkella jkun hemm ċertu evidenzi però ma tkunx biżżejjed biex wieħed jipproċedi kontra xi persuna jew persuni. U allura jien m'għandi l-ebda dubju li l-Korp tal-Pulizija dawn l-affarijiet jieħduhom b'serjetà kbira u hekk se jibqgħu jagħmlu li jieħduhom b'serjetà kbira biex finalment min ikun ħaqqu li nġib quddiem il-ġustizzja dan isir.